Fis-sensiela qarib il-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Insalmilkom u nilqakom għas-7 episodju. Fis-6 episodju sirna nafu kemm tassew is-Sinjura Bettina kellha għall-qalba il-qagħda tagħha fost l-għoljien tal-Gżira. Kienet mara ambizzjuża u għaldaqshekk ġieta frasa li tmur Franza biex tkun l-ewwel li twissil Napoljun bil-ħidma li kienet qed issir mill-Maltin biex iwittu triq għall-miġja tiegħu hawnhekk. L-aħħar rewwix tal-inqalat fħal ormi bejn il-qriema u s-soldati tal-ordni meta daħlu fid-dar ta' Missier Censu Barbara imxiet ma' Malta kollha. Il-ħsieb li laqat is-Sinjura Bettina li tmur Franza daħal ukoll f'ras iċ-ċittadin Abo u meta sar jaf li kienet beħsieba siefer fuq l-istess bastiment Franċiż ra kif għamel u ġie lill-kaptan tal-bastiment jitlaq qabel iż-żmien u bekk itellifha illi tasal qablu Franza. Meta s-Sinjura Bettina ntebħet bil-qerq ta' Abo, hija minnu fih rikbet fuq feluka li fuqha kien jinsab ħu Censu Barbara, George, u ma setax jonqos illi ma jaqtalix xewqita. Il-feluka kienet eħfef mill-bastiment Franċiż u għalhekk is-Sinjura Bettina kellha tama kbira li tasal Franza qabel iċ-ċittadin Abo. Il-kavallier Blaka intabaħ bl-iżballi li jagħmel biex jaqta' xewqet is-Sinjura Bettina u jċaqlaq lil Mikil Anton Vassalli u lil Censu Barbara mill-ħabs ta' Sant'Elmu għal dak ta' Sant'Angelo. U biex isewwi dan l-iżball triq waħda kellu, dik illi jerġa' jaqbad taħt idejh liż-żewġ xewwiexa. Għalhekk qabbad żewġ kibxin spjuni tal-kavallieri biex isewsu warahom u jikxfu fejn kienet il-moħba ta' dawk it-tnejn. Tajt iseħħilhom? Nara. Żmien, smajtuni? Iva, kolla sews il-kavallier. Kolla sews il-kavallier. Imma tista' tgħinna xi taf fejn jistgħu jinstabu dawn ma nistgħux induru ma' Malta kollha. Għall-Army of Hazebouch. Hemm għandkom idduru? Għall-Army of Hazebouch? X'taħsbu, Għajduli, x'taħsbu? Għall-Army għadha kemm inqalat rewwix ta' tinkiseb. U jekk minix sejjer ħażin, in-nies tagħkom kienu mdaħlin fiha. Iva, kienu mdaħlin fiha n-nies tagħkom sewwa qed jgħidlek. Imma dik mhix biċċa tagħkom, mhix biċċa tagħkom dik! Kolla sews il-kavallier. Issa għedkom, xogħolkom, illi tarfu li fejn jinsabu dawk it-tnejn u xejn iżjed u ħara ma nkunx naf illi qed iddaħħlu mnaħerkom fejn ma jesakomx. Smajtuni? La, xejn minn dan sur kavallier, xejn minn dan sarraħ rasek. Fidejkom mela. Bidejna. Dawk il-mixtrijien mid-dera kienu jinqalgħu fis-seksik tagħhom għax ma damux ma waslu lill-kavallier li ta' sikwiet meta jidħol il-lejl sewwa kien jgħaddi raġel rikeb fuq żiemel iġerri kemm jiflaħ mit-triq illi minħa l-qormi titla' lejn Hazebouch. Sur kavallier! Għajli, għandkom xi aħbar tajba għalija, Fitxu tkellmu! Iva, sur kavallier, għandek tkun taf illi fħal qormi meta jidlam fit-tela illi titla' lejn Hazebouch ta' sikwiet jgħaddi raġel rikeb żiemel, iġerri kemm jiflaħ. Meta għatli dan? Meta? Bil-lejl, sur kavallier, u mhux darba waħda rajnieh. Għajnejna mill-ewwel orkitna minnu u ġejna malajr ngħidu lilek. Sew għamiltu. Il-kavallier Blaka għajn orkitu u dikment ta' ordni lill-ispjuni tiegħu biex jieħdu ħsieb dak ir-rikkieb. Sewwa ħsieb jien li l-moħba tagħhom hemm tinsab f'dawk l-inħawi. X'nagħmlu sur kavallier? Jeħtieġ illi dan il-raġel jinqabad, jeħtieġ illi dan il-raġel jinġabar. Naqduh, niġbruh. Għandkom ħila.
Għandkom ħila bejnietkom tieħdu ħsiebu, Ħalli fidejna, sur kavallier, ħalli fidejna. Ma ddumx, ma taraħ qudiemek. Imma qabel ma dawk ħadu ħsiebu, ġraw ħwejjeġ oħra. Margherita Barbara kienet żagħżugħa fuq ruħha, mimlija ħajja, ħelwa u taf tmur man-nies. Kienet imżejna b'dak il-ġmiel li nissel għena u oġba f'min jarha, iżda ma jqajjimx ħsibijiet u xewqat mhux xierqa. Kienet tfajla kollha ħeġġa u ferriħija, ma kellix wiċċ sfiq, imma ma kienitx tibqa' lura u kellha ġibda qawwija biex iġġiha lin-nies l-aktar liż-żgħażagħ jagħtu każ tagħha u jieħdu gost biha. Margherita kienet imrobbija fil-għoża, malma mill-aħjar u billi fid-dar kienet tfajla waħdanija, kienet miżmuma fuq wiċċ l-idejn minn niesa, fuq hekk kella rasa xi ftit mimlija biha nfisha, iżda ma kienitx gburija jew żorra. Bħax-xebbiet kollha kienet tħoss ġibda għall-għana u tlellix, imma hi qatt ma ħalliet ruħha tintrikeb minn dik il-ġibda. Xbejba bħal dik ma setax jonqos illi ma tħajjarx iż-żgħażagħ għal waraha, tantu hekk li kellha ħafna jiġru għal waraha u kien hemm xi wħud li kienu biħsiebha sewwa. Fost dawn tal-aħħar kien hemm Michel Anton Vassalli, żagħżugħ żebbuġi, mogħti għat-tagħlim u ħabib kbir ta' Ħwaċensu. Dovik Abela kienu koll imħajjar għal Margherita u kien bin wieħed mill-kbarat tal-Ormi u kien trabba mal-aħwa Barbara. Is-sur Eugen ben il-Konti Manduka kien ukoll biħsieb dik ix-xbejba u kien daħal mitħla tal-familja tagħha. Margherita kienet tħoss oġba u gburija meta tara l-ħeġġa ta' dawk iż-żgħażagħ, iżda billi kienet tifla sewwa u billi qatt ma tbedet minn taħt għajnejn omma, hija qatt ma għamlet pass mawweġ, biss kienet tieħu pjaċir bil-komplimenti li għamlula tliet żgħażagħ bla ma taf lejn min minnhom sejra tmil. Michel Anton Vassalli, Dovik Abela u Eugen Manduka. Aktar ma jgħaddi żmien, aktar kienu jħossu ruħhom miġbudin lejn Margherita. U għalkemm kull wieħed minnhom f'dak iż-żmien ta' kruaw ta' taħwit kien medi b'xi tir ta' moħħu, huma kienu mġienen waraha u ma kienux iħallu okkażjoni tagħti illi jorru għall-ġibda li kellhom għaliha u l-ħrara ta' qalbhom. Fuq hekk, Michel Anton Vassalli għalkemm maħrub mill-ħabs u mfittex min-nies tal-ħaq. Ma kellux sabar jibqa' moħbi bla ma jara mqar bil-ħatfa lill-maħbuba ta' qalbu. Salvu Ċilja kellu barumbara fuq ir-rieħ ta' wit il-kbir fejn kien jistrieħ meta joħroġ għall-kaċċa u ġabar fiha lil Michel Anton Vassalli biex jaħbih min-nies tal-ħaq. Vassalli xejn ma kellu ħajra twejr tal-partiti, imma kellu ġibda kbira għall-istudju u għat-talim. F'dik l-orfa ta' ħabibu Ċilja kien jgħaddiha ġmielu, medi fil-kidba u fid-damma ta' qwiel illi kien qiegħed jiġbor. Madankollu u kellu x'jiġbdu lejn ir-raħal għax wiċċ il-ħanina tiegħu jiddi bil-ħlewwa kien dlonk jiġi quddiem għajnejh u jaxxaqlu qalbu. Majb ix-xemx u meta jibda jroxx id-dlam, Vassalli kien iħoss x'imbuttaħ lejn id-dar ta' Barbara fejn kienet il-għaxqa ta' qalbu. Ma nistax nissokta fil-ħidma tiegħi hekk, ma nlimmet idejja biex nikteb. Dlonk tiġini xbija tagħha quddiem għajnejja. Jaħtieġ li imqar nara darba waħda biss. Ġmiela nħossu saħħarni għal waraha. Ma tajt kif nagħmel. Bin-nies tal-ħaq isusu għal warajja, jassu bħall-isqar kull pass li nagħmel mhux ta' min nifrax lejn ir-raħal. Ma bil-lejl għajna jkun hemm ruħ tiġġerra barra. Iva, hekk nagħmel malli jibda jroxx id-dlam, naħrab ħarba u nara nilmaħix. Jekk iseħħli nilmaħix biha tagħha mqar darba waħda biss, ikun biżżejjed għalija. Lejla waħda wara li dalam sewwa, Vassalli ħalla l-moħba tiegħu u telaq
lejn ħal-qormi. Għadda mgerrex u beżan iħakkek mal-ħitan. Għajneħ u id-neħ miftuħin għal kull ma jinqala u daħal fir-raħal minn ħdejn il-Knisja tal-Vitorja. F'nofs il-misraħ ta' dik il-Knisja hemm salib tal-ġebel u jqaf fuq 4 dawriet ta' raġġ. Vassalli xiref xirfa madwaru u mar inxteħed bil-qeda fuq l-aħħar tarġa tas-salib. U kien b'7 biex ma jinqabadx minn nies tas-sultan, u għalhekk kull darba li jidħol lejn ir-raħal bil-lejl kien jinxteħed ma' dik il-kolonna tas-salib, jistenna r-ronda tgħaddi mit-triq ta' taħt il-misraħ u tibqa' nieżla l-isfel. Hekk u kien ikollu aktar moħħu mistrieħ xejn joqrob lejn id-dar ta' Barbara. Hekk ma jidher ħadd lanqas nebħa ta' kelb jew fewġa ta' riħ jekk noqgħod bil-qeda hawn ma nagħtix fil-għajn. Hawn huma rasqin is-soldati tas-sultan. Rasqin għaddejjin mit-triq tal-misraħ. Ħabad tajjeb niżlin l-isfel dalwaqt jgħibu fi triqthom. Iż-żagħżugħ serraħ daru mal-kolonna tas-salib u d-lonk beda jaħseb fuq xortieħ, fuq it-twejjir li għadda minnu. Fiex kelli nsib ruħi, xorti kellha tmissni. Għaliex kellu jinqala dan it-twejjir kollu li qed inħabbat wiċċi miegħu? Għaliex ma setax tmissni xorti ħażina u għar minn din. Imma mbagħad ġieb quddiem għajnejh ix-xbieħa ħelwa tal-maħbuba tiegħu u għax għata ferħ ġriet ma' ġismu kollu. Imma Margarita li mħabba li għandi għaliha nħossa timleni b'kuraġġ ta' sur. Nħossa tħeġġiġni nissielet u noħodha kontra kulelt li jiġi qudiemi bħila barranija. Xejn ma kien itelfu dak il-ħin ta' faraġ illi kien għaddej minn fuq. Il-misraħ kien siket. Donnu minn hemm kienu dbedu n-nies u l-awġ tal-ħajja. Il-Knisja kienet ħimda. Donna trott qima lil-mulej. Id-djar baxxi u fqajrin madwar il-misraħ kienu mudlama u lubiena. Donnhom għata ta' mistriħa n-nies reqdin fihom. Anqas nebħa ta' kelb, anqas fewġa ta' riħ ma kienu jiksru dak is-seħer ta' skiet u slim. F'daqqa waħda instamat qawqib ta' żiemel tila jiġri min-naħa tal-marsa. It-taħbit tan-nagħal ta' żiemel fuq il-qiegħa tat-triq beda jitqawwa aktar mal-bima bdiet toqrob lejn il-misraħ u f'radda ta' salib iż-żiemel bir-rikkieb fuqu għaddew ma' ġenb il-Knisja u ferqu l-misraħ qishom riefnu. Dik id-dera feġġet hekk malajr u għaddiet minn qudiem is-salib hekk bil-ħarba illi Vassalli bil-kemm kellu żmien jifhem sewwa x'kien ġara u nħasad u qam jiġri mibluħ mbeżza u dawar wiċċu biex jara fejn baqa' sejjer dak ir-rikkieb illi għadda qisu ruħ mitlufa. Imma malli ħares Vassalli ħass demmu jiksaħ u tkaxkax. Dawn x'ħsejja summa dawn min-naħa tal-marsa ġejjin. Dan isu tqawqib ta' żiemel tila jiġri. Iva, isma' n-nagħal ikarwat fuq il-qiegħda triq. Aktar ma jmur, aktar qed inħoss joqrob lejn il-misraħ. Iva, hemm mara, tfaċċa, tajt ħarab lil xi ħadd. Le, hemm raġel rikeb fuqu, dak żgur se jweġġa' jekk jibqa' jġarri hekk. X'waħda din kif għadda? X'waħda din? Qisu ruħ mitlufa.
Fejnu? Fejn mar? Fejn mar? Heb, kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Ftit il-bot mis-salib, iż-żiemel kif kien għaddej mlebbet, f'daqqa waħda ħotor u nqaleb għal sidirtu fil-waqt li rkieb tar flajru waqab tiżbita kbira u baqa' jitkaxkar mal-qija tal-art. Bla ma ħasiba darbtejn, Vassalli tela jiġri biex jagħti l-għajnuna għal dak il-bniedem mxattab f'nofs it-triq. Imma malli qorob leħ, tnejn minn nies oħra inqalaw minn taħt il-ħajt u resqu huma wkoll. Iżda malli lemħu l-Vassalli jiġri lehom waqfu. Donnom ħadu qata. Ħarsu lejn xulxin bil-ħatfa. Ħasbu li Vassalli kien xi ġendarm sejjer jaħtafhom u d-long ħarbu minn hemm donnom biex dabru rashom minn xi jelt ikraħ. Risaqġaħat, ejja dabru rasna! Vassalli tħasseb u mela rasu. Fit-triq minn ħajt għall-ieħor kien hemm ħabel li mid-dera kien marbut hemm biex ifixkel iż-żiemel u jġarraf lir-rikkieb. Dan x'inhu? Dan ħabel. Dan il-ħabel x'inhu jagħmel? Marbut mill-ħajt għall-ieħor. Iż-żiemel kien qam mill-waqa'. Ir-raġel kien għadu jwaħwaħ u jitawweġ fl-art, imma malli lemaħ tnejn minn nies jaħarbu u raġel ieħor risaq leħ bil-ġirja inqata mela rasu u ħaseb li kien se jaqla xi tabtipa. Għalhekk qam mill-art malajr, ġera lejn iż-żiemel, rikeb bil-ħeffa u lebbet iż-żiemel bil-ħarba. Ejja sabiħ, ejja, iġri! Mikel Anton Vassalli sapruħu bejn in-nar u l-ilma u ma setax jifhem sewwa x'kien ġara u tħawwat għax beża li jekk inqalgħu is-soldati tar-ronda u jaqbduh hemm mhux biss jerġgħu ikaxkruh lejn il-ħabs, iżda jixluh ukoll li ried jaħbad għal dak ir-rikkieb. It-tqawqib ta' dak iż-żiemel u l-waqa' tiegħu kienu għamlu ħsejjes li qajmu l-miżraħ u nafru l-klieb li dikment bdew jimħu u jawu. Intant bdew jinfetħu xi twieqi u minnhom feġġew irjus jistaqsu l-xulxin x'kien ġara. Daru mnajjar u dwal u bdew jitbexqu xi bibien ukoll. Vassalli ma kellux żmien xitlef, dar lura u telaq jiġri l-isfel. Iżda qabel telaq lemaħ romblu karti fl-art. Ġabru bil-ħatfa u baqa' sejjer bih. Tajt li qalbi sartaqgħet xi waħda hawn il-lejla. It-tqawqib u l-waqa' ta' dak iż-żiemel qajjem lil kulħadd. Hemm marhom in-nies fit-twieqi diġà bdew iqasqsu. Is-soldati tar-ronda jonqos jitilgħu u jekk jiġri hekk il-ħabs jerġa' jerbaħni. Aħjar indabbar rasi kif għadni fil-waqt. Stenna, dak x'inhu jitgarbeb fl-art. Dan romblu karti. Tajt ta' minnu m'għandix żmien nara x'fih. Jaqbel nieħdu miegħi, Iva, unteħ titwila aktar tard. Wara dak li ġara, Mikel Anton Vassalli derlu illi aħjar ma jittarraf x'iżejjed, għalhekk flok illi daħal ir-raħal biex jara l-Margarita kellu jitqanna jerġa' lura lejn il-bejta tiegħu fil-Barumbara. Il-jum ta' wara ma setax ineħħi minn quddiem għajnejh dak iż-żiemel braġel fuq għaddej imlebbet fil-qieraħ tal-lejl u tisbita li ħama l-art ħtija n-nasba li għamlulu. Dak ir-romblu karti illi Vassalli ġabar mill-art żied taħ x'jaħseb u mhux ftit għadda l-jum kollu fuq ix-xwiek u malli daħal il-lejl telaq lejn ir-raħal. U kif kienet id-drawa tiegħu wara li għaddiet ir-ronda warrab mill-misraħ tal-Vitorja. Iżda din id-darba flok ma mar ant il-maħbuba tiegħu ġibet lejn id-dar ta' wieħed mill-irjus tar-raħal
l-ispiżjar Slough Gatt, fejn kull filgħaxija kienu jinġabru qabda ħbieb, kollha rġiel sewwa u patriotti mill-aħjar. Is-Sur Slough kellu l-ispiżerija tiegħu fil-qalba tar-raħal u kienet qisha każin fejn jiltaqgħu l-aħjar nies. Il-qassisin wara l-asar, it-tabib wara li jżur il-morda, in-notar wara li jispiċċa mill-kidba, il-benestanti wara li jagħmlu dawra fir-raba tagħhom. Kollha kienu jmorru jgħaddu satejn fl-ispiżerija biex jgħidu kelmtejn u jisimgħu l-aħbarijiet. Hekk, kull filgħaxija, is-Sur Slough kien jilqa' għandu qabda rġiel, orriefu mhumiex, ġwejdin u mqarqċin, dawk tal-sinhom twil u dawk ta' fomhom sieket, kollha kien ikollhom xi jgħidu. Min kien iġib xi aħbar, min kien iwassal xi xnieħa, min kien itarraf f'nofs ta' kelma dwar xi għajb illi jkun sar, u min isemmi dwar xi għawġ illi jkun inqala. Billi dak kien żmien ta' twejjir u ta' taqlib. Il-ħbieb illi kienu jiltaqgħu fl-ispiżerija ta' Sur Slough ma kinux naqsin minn ftietaq fuq xi qastu. Malta, dik il-ħabta, kienet xewwiexa waħda. Kien hemm bosta femmiet, imma fil-waqt il-biċċa l-kbira minn dawk il-femmiet kienu mħeġġin minn nar ta' revoluzzjoni, femmiet oħra kienu ħimda u sikta, iżda xejn anqas qawwija u riżoluti. Ħafna femmiet ma kienux jaqblu bejniethom għax bosta minnhom kienu mqanqlin minn interessi, mibeda jew reba. Iżda fost il-ħafna għajdut u tnassis u tixwix jekk wieħed jifli sewwa kien jista' jintabaħ illi kienet għaddejja ħarira biex itajru l-Grammastru u jaqirdu l-ordni minn Malta. L-ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan li dak iż-żmien kien jaħkem f'Malta u għaqda ta' nies nobli, ġenerużi u qalbiena li twaqqaf mijiet ta' snin ilu biex jgħin il-dawk li kienu jżuru l-qabar ta' Kristu. Jħarsuhom mit-tiġrib, jikurawhom jekk jaqgħu morda, jiddefenduhom mill-edewwa u jwassluhom bisliema fis-safar tagħhom. F'dik il-ħidma fejjieda, l-ordni stħoq ġieħ u foħrija u kiseb seta' qawwija. Imbagħad iż-żminijiet inbidlu. Insara u torok bdew jifhmu lil xulxin u l-ħtieġa li għaliha kien twaqqaf l-ordni naqset. Il-kavallieri sabu ruħhom ħilsa minn ħafna dmirijiet qodma u xi wħud intefgħu fil-għaż, oħrajn taw ruħhom għall-intrigi u kien hemm min intilef wara l-fruat tad-dinja. Il-Maltin taħt il-gvern tal-ordni ma kienux maħqurin, imma anqas ma kienu miġubin kif imisshom u fuq kollox kienu miżmumin fil-ġemp u mwarbin fit-treġġija ta' pajjiżhom. Għalhekk malli l-fewġa tal-libertà nefħet min-naħa ta' Franza, dawk il-Maltin li kienu jinteressaw ruħhom fil-progress ta' pajjiżhom tqanqlu u riedu jagħmlu xi ħaġa għall-ġid. Beda tgemgim kontra l-kavallieri, beda l-elt, beda t-tixwix, bdew laqat, kien hemm min tkellem fil-beraħ u kien hemm min ħambaq fis-satra u xi ftit saħansitra meddew idejhom biex juru li żmien it-taqlib kien wasal. Xi żgħażagħ fosthom Ċensu Barbara u Mikiel Anton Vassalli bla ma ħasbuha darbtejn taw is-salt lill-armerija tal-Ormi biex jiksbu l-armi f'idejhom għal meta iqum il-ġlied. Imma l-gvern tal-ordni qabeż fuqhom bil-erra u xaħethom f'qiegħ ta' ħabs. Fuq hekk Barbara u Vassalli kienu sabu ruħhom maqfulin fil-Forti Sant'Elmu mnejn ħarbu bis-saħħa tas-Sinjura Bettina. Il-ħabs ixekkel il-ġisem, iżda qatt ma jrażżan il-ħsieb. Anzi, ħafna drabi il-karba tal-ħabsi magħluq fiċ-ċella tnissel bħal tferfira ta' illa li bħal telegrafu mingħajr fili ittir mill-għeluq tal-ħabs u tixxandar mal-erba' tirjieħ biex tqanqal l-qlub u taddabhom kontra l-inġustizzja u t-tirannija. Fuq hekk l-ordni ma rnexxilux isikket il-sin in-nies. Il-għajdut
kiber, it-tnasis kotor, it-gemgim żdiet u l-famiet aktar infirdu. Imma fost dak it-tpaċ u taħwit kollu. Kull min kellu ftit ta' dan kien iħoss il-tmiem tal-ordni f'Malta kien qiegħed joqrob bil-ħeffa. Bosta intriganti bdew iħaddmu moħħhom biex iħejju triq ħalli meta tfaqqa l-bomba huma idabru rashom u jġibu n-nar għal xawwathom. Nies ambizzjużi, nies ħawadin, nies patriotti, nies ħaqlin kollha kellhom f'moħħhom xi ħsieb kif jagħmlu ġid lil Malta jew lilhom infushom. Għalhekk bdew isiru laqgħat bil-moħbi. Inaqdu ċirkiet segreti u sar ħafna ftehim u twejt minn taħt. Tfehim u twejt li ħadu ras bosta nies. Fosthom xi wħud mill-aqwa tal-Gżira bħal kanonku Dun Franġisk Saver Karwana ta' Ħażebbuġ. Bniedem għaref, għani, ta' rieda qawwija, magħruf minn kulħadd. Moħħu jilħaqlu, l-sienu jgħinu u kellu ħabta biex idawwar il-poplu għal waraħ. Il-kanonku Karwana malajr fehem li l-ordni ma kienx baqalu ħajja twila f'Malta u billi nies bħalu dejjem jinġibdu lejn sistemi u teoriji ġodda u ma damx mandies ma dawk li kienu jipritkaw il-fidwa tal-bniedem mill-jasar tat-tirannija u billi dawk kienu jħaqqu illi dik il-fidwa kienet risq għalejn Malta, il-kanonku tħajjar illi meta tasal jara sewwa dik il-fidwa kemm tiswa u kemm issarraf. U beda jiltaqa' mal-partitarji Franċiżi li malajr indunaw kemm kien jista' jiswilhom bniedem bħal dak u tawh xifhem li meta jispiċċa l-ordni u jinbidel il-gvern kien ikun hemm post għalih fit-treġija tal-pajjiż. Dan il-ftehim kollu sar bil-moħbi u biex kollox jibqa' mistur il-ħbieb tal-belt kull meta jkollhom xi tarif għal kanonku kienu jibatulu Ħażebbuġ ma' kurrier bil-lejl. Fl-ispiżerija tas-Sur Slaw kienu jiltaqgħu mhux biss il-kapurjuni tal-qormi, iżda kienu jmorru għat-tawsija hemm ukoll xi 4 kbarat mill-irħula fil-qrib. Is-Sur Viċenz Borġ ta' Birkirkara, in-Nutar Saver Zarb ta' Ħattart, Dun Mikil Xerri u l-kanonku Franġisk Saver Karwana ta' Ħażebbuġ kienu sikwiet imorru fl-ispiżerija jgħaddu lejla jitkellmu ma' ħbiebhom fuq il-qagħda f'Malta u jiftaqdu dwar ix-xnijat li kienu għaddejjin minn fuq din il-gżira qishom għasafar tal-passa. Allum se nieqaf hawn, sa ma nerġgħu niltaqgħu islim. Għadkom kemm smajtu silt oħra mir-romanz Id-Dinja Rota, romanz storiku Malti ta' Ġuże Gallia, iddramatizzat mir Robert Scalpello.